Jumejn wara li kienu żvelati ittri li gidbu lill-eks Ministru Gorg Pullicino dwar min fassal u aġġudika l-kuntratt tal-pannelli fotovoltaiċi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għażel li jibqa' jiddefendih. Busuttil għamel dan f'intervista ma' Times of Malta. Meta mistoqsi jekk hux lest jiddefendi lil Gorg Pullicino, Busuttil qal diġà qed nagħmel hekk. Għal darb'oħra l-kap nazzjonalista reġa' sostna li fil-każ ta' Gorg Pullicino hemm tfih ta' tajn. Skontu dan għax il-gvern jinsab daru mal-ħajt. L-ittri tad-Direttur tad-Dipartiment tal-Kuntratti u l-kap eżekuttiv tal-Awtorita tar-Rizorsi qalu li r-responsabilità tal-kuntratt tal-pannelli kienet ta' dak li kien il-Ministeru ta' Gorg Pullicino. B'hekk kien dan il-Ministeru illi mexxa proċess li kien se jiswa ferm aktar milli suppost u li kien jinkludi dokument ta' bank mhux iffirmat. Iżda Simon Busuttil dawn l-ittri m'għamlu ebda differenza. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar ir-rapport dwar l-ekonomija u fil-ġimgħa li pajjiżna ngħata ċertifikat mill-aqwa mill-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Moody's reġa' ipprova jindika li pajjiżna jista' jitlob bailout. Mistoqsi dwar dikjarazzjoni simili qabel l-elezzjoni, Busuttil qal li llum l-affarijiet ma jidhrux tajjeb. Għal Busuttil dawk il-pajjiżi li spiċċaw jieħdu bailout għaddew mill-istess esperjenzi li għaddej minnhom pajjiżna. Busuttil għamel din id-dikjarazzjoni jiem wara li l-Aġenzija Moody's innotat it-tkabbir ekonomiku li qiegħed jesperjenza pajjiżna u r-rata fit-tnaqqis ta' qatt. Dan fost riżultati pożittivi oħra.